Din hija l-poddat numru 590 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu mingħand il-mistura Graham Charlton Mintoff u Drakard. U biex nibdew illum għandna din mingħand Red Electric. I've been told when we go we'll be up in bed by night until the morn. Ain't gonna lie, that got me petrified. So I say no, no, no. I just wanna live my life. This is such a crime. I'm the one who's out of line. That's just how I ride. So if you think just like me and you're trying to find your soul, so come alive. There's a fire we're trying to ignite, yeah. It's a revolution. It's waiting for you with a fight, yeah. So give me that bass. Give me that treble. Give me that slide. Doing it all night. Step in my shoes, I've seen it all. Fresh out of heaven to the depths of hell I fall. Not know my roots, my tree stands tall. Just wish I knew more. Living life without a goal, that's just how I roll. Can't have everything you want, but that's just how it goes. So if you're blind, now you see that you're better off being free. So come alive. There's a fire we're trying to ignite, yeah. It's a revolution. It's waiting for you with a fight. Give me that bass. Give me that treble. Give me that slide. Doing it all night. Living life without a goal, that's just how I roll. Can't have everything you want, but that's just how it goes. So if you think just like me and you're trying to find your soul, so come alive. There's a fire we're trying to ignite, yeah. It's a revolution. It's waiting for you with a fight, yeah. So give me that bass. Give me that treble. Give me that slide. It's alright. Doing it all night. Yeah, give me that bass. Give me that treble. Give me that slide. Doing it all night. Give me that. Red Electric il-għawna għal-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 590 illum. F'din is-sensiela ussibu l-poddati l-oħra kollha permezz ta' ToniSant.com. Is-silta ta' Red Electric jisimha Come Alive, mid-dettalji hemmhekk fit-ToniSant.com hemm ukoll il-video waħdu jekk taraw sħiħ apparti li taraw il-poddati l-oħra kollha wkoll li għandna anka permezz tal-YouTube. Insomma, ToniSant.com ngħidulkom aktar dwar matul il-poddata tagħna llum ukoll ma jistax jonqos, però tajjeb li ngħaddu mill-ewwel għas-silta li jmiss. Hija l-ġdida mingħand il-mistura għadda data ferma għal dawn iż-żminijiet, din jisimha Nifs. Na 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 bejn mewġa wara nieħdu nifs. Na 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 bejn maskla wara nieħdu nifs. Xemx li tiżla wisq fuq wiċċ li qed jeħmar, dalli madu xem fejn kienu s-siġar. Ħosset iqtar riħ li taħsbu l-misħun sar,
Ampina d-doq dit il-quddis. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bejn mewġa wara nieħdu nifs. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bejn maskla wara nieħdu nifs. Inħoss ir-ramel jieqwi li ktaffif il-birax. Kien hawn il-kwiet qabel wasal il-barax. Kliem li nisma' jidwi bil-sin li ma narafx. Jgħidli biex nom mill-aktar fis. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bejn mewġa wara nieħdu nifs. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bejn maskla wara nieħdu nifs. Nifsemmek mela minant il-mistura. U hawnhekk tajjeb ukoll illi ngħidu li permezz ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewwel jiġifieri ToniSant.com immod kif tagħmlu kuntatt miegħi, issibuni wkoll bħal dejjem permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram fej ukoll minnatu anka xi ritratti li kultant jorbtu ma' din il-poddata b'mod partikolari f'dak li huma l-istejjer tal-Instagram mhux veru. Imma naħseb jiena illi l-biċċa kbira minnkom issegwu din il-poddata permezz ta' YouTube kif ġew l-affarijiet isemmek, hemm ukoll mod kif tagħmlu kuntatt miegħi sintendi permezz tal-kummenti aktar minn kollox u fuq il-YouTube tistgħu anke tagħmlu subscribe u din hija xi ħaġa illi hija tassew utli għal min irid isegwi dawn il-poddati b'mod regolari. Il-kuntanti preferiti tiegħi jibqa' dejjem permezz ta' ToniSant.com. Il-żewġ siltiet li mississa huma t-tnejn mix-xena tal-mużika hip hop. Il-komplement tal-poddata tal-lum apparti l-ewwel waħda hija wkoll kollha kanzunetti bil-Malti biex tkunu tafu ukoll ġifieri x'għandna mħejji fil-poddata tal-lum. Mingħand Real ġdida tagħha hija X'inhu suppost. Is-soċjetà influenzata u għatrobbi għal din ikkundannata. Web sula frasa x'inhu suppost ikkorreġiet bista żardata mill-oppost. Ir-roża jixraq ilha il-pupa ingħatat minn il-bidu ta' żmien daw l-affarijiet hija faċċjat meta qabdet titfarfar l-iskola bid-dublet l-ebda fetta differenza żdata fetwa fl-apparenza. Għalli xarrek ma' rasek ilbesek iċċof li nanatatek tiġi żibbel barat tilab bil-ballun mhux dak kellu jkun żvin bħala passatemp jew fi sbieħ fil-lodu nammirraw it-tempo. Iżda dux barra għax hemm riskju għax tfajla taseb li għax ma nafx niddefendi li l-nifsija u inkella inti tibża li babsu li ġismi iżda mhux għad-deċiżjoni libertà tal-opinjoni jingħata minn biex tiġġudikani għax mhux man norma qed nimxi tarani. Naqbad nirribella u nibda nappella daw il-ħsibijiet għax anka ċertu opportunitajiet għax mhux biżejjed b'saħħti din biżdawwa faħx din mhu skuża għax il-mar emanċipata u ambizzjuża tagħmel dak li tixrif soċjetà inklusiva jinnexxielha tasal bl-edukazzjoni
attwali. Tista' tażel li tiżżewweġ jew li ma tiżżewweġ, tisservi jinżewġ jew li xi kapitalist. L-ugwaljanza li waslitna saw, ġlieda sħiħa ta' impenn mhux biex niddominaw. Ikollna l-awtonomija u bekk ikollna l-għażla biex naslu futur ġo pajjiżna Malta. Imma biex ma nitqassux ta' tieni klassi naqsu l-vjolenza domestika u jkollna pagu gwali li bqgħu nirsistu biex iżilli hemm bżonn niddefendu lil ħutna li mhumiex fil-kontroll. Sidri doppja D iżda l-ambizjoni jikbar għandi biex tenkoxxox u għalhekk inseglek nista' qalbi ma naqtax anke jekk għadni ma wasalx kulħadd jieħu l-ħin tiegħu l-aqwa li ma tibżax. Nikkonfronta l-problemi minnhom ma naħrabx, neleb l-istereotipi u nsaqsi għall-għajnuna fejn ma nafx. Nistaqsi għall-għajnuna fejn ma nafx. X'inhu suppost hemmhekk mela mingħand Ray? U nilkom id-dritt li l-tqajt magħha ftit ta' xurilu għax għamlet l-intervista dwar il-kodba tiegħi u dwar il-kidba tiegħi, imma staqsejta wkoll kif tippronunzja, sema jkolli nammetti illi insejt. Ma nafx hekk hux Ray jew Rea, imma din hija Rachel de Guara. Insomma, naddu anka issa għal silta oħra ta' hip-hop partikolari ħafna din id-darba, xejn mainstream jew tal-anqas b'attentat illi mill-underground joħroġ fil-mainstream bħal silti toħra li nisimgħu f'din is-sensiela ta' poddati, xi ħadd li smajnieh ukoll tal-anqas darba oħra, jekk mhux iktar minn darba oħra f'din is-sensiela ta' poddati qed nirreferi għal Charlton Mintoff li issa jtina oħra ġdida. Semma l-isfer kolla l-laħna l-istess għalek issa smani sewa jittendek fak interess kemm il-darba zbaljajt uġi laqas indu najt mux l-ewel darba li tfajt li l-istess darim għal-ħajt il-mibeda skur mitajba għal-ħat tal-lem nimxi ma kullħat kont kif li l-ek jitrattat issa sir dejjem nisma li kullħat tal-li ju għadmu iktar importanti jimminni jew minnu jek li jitrispettani skur sen nirrispetta klura iżda mbagħad trid li d-denji hemm mbagħad nimxi biħtura u le mhux bil-vjolenza li xbek ħadd ma solva xejn iżda skit laqwa risposta kemm inti ma tkun għaxxejn il-ħajja hija logħba bekk trid titgħallem tilaba għalkemm tkun li se tiżbalji aktar milli għandek swaba malar tibqa' żomm saqajk ħares quddiem u mhux warajk u qod attenta ran impoġġi dan il-kliem jisu możajk. Apprezza l-ħajja jum wara jum, tallem fu kollox kif jiġi kull jum, tallem fu l-ħajja jum wara jum, tallem ma faċċa kollox bħal il-jum. Apprezza l-ħajja jum wara jum, tallem fu kollox kif jiġi kull jum, tallem fu l-ħajja jum wara jum, tallem ma faċċa kollox bħal il-jum. Il-ħajja dejjem tallem kullu ġieħ inbidel saħħa dik is-saħħa kontrollaħħa sabiex tkun tista' tużaħħa kollox fin u kollox waqtu kollox jinbidel ma' żmien dak li għandu jseħħ ma nistax nikkontrolla jien. Kultant iktar ma niprofa kollox jibqa' jmur għall-ar dejjem ngħid jella dik liba nerġa' noħroġ minn ġonnar xorta nerġa' noħroġ saħħi anzi iktar minn qatt qabel u minn flok indawru moni jiena niekol dak il-qabel xorta nagħmel ħiddi però x'imles kull li ma nafx għalhekk xorta jien nistinka u sama mużgur ma neqafx sakemm nibqa' b'saħħti nibqa' dej nibqa' nobżoq dak li nħossu ma jwaqqafni ħaddu xejn kliem li jfisser ħafna iżda ftit jafu xi jfisser meta tħoss moħħok jitkisser tħoss xi ħadd tiġbek l-isfel iżda trid tkun ikun xi jkun dak il-kaġun naf minn xiex inti għaddej u naf li għandek mit-raġun. Apprezza l-ħajja jum wara jum, tallem hu kollox kif jiġi kull jum, tallem hu l-ħajja jum wara jum, tallem ma faċċa kollox bħal il-jum. Apprezza l-ħajja jum wara jum, tallem hu kollox kif jiġi kull jum, tallem hu l-ħajja jum wara jum, tallem ma faċċa kollox bħal il-jum. Charlton Mintoff hemmhekk mela bil-silta tiegħu illi naħseb li hija partikolari ħafna għal dak li huwa il-hip-hop bil-Malti u xena tal-hip-hop bil-Malti. Hawnhekk forsi kun tajb ukoll nsemmu r-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation fil-verità huwa hemmhekk fejn inżommu d-dettalji ta' dak kollu li jkun għaddej għalkemm isemmilkom ToniSant.com u din is-silta illi se nagħlqu biha llum hemm ukoll diġà msemmija fl-M3P għal fatt li hija silta ta' kanzunetta popolari kważi klassika fir-repertorju ta' Enzo Guzman jew mir-repertorju ta' Enzo Guzman ikolli ngħid. Ħarġet oriġinarjament madwar 45 sen ilu jidher li fl-1975 l-oriġinali hija waħda mill-favoriti personali tiegħi kif forsi tafu anke uħud minnkom issegmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati.
Aiden Drakkard jirrekordja bħala Drakkard issa u il-dinja il-verżjoni tiegħu ta' fil-Pjazza tar-Raħal. Fil-pjazza tar-Raħal tagħna ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet riġel twajba imdaħla fi-żmien jintefgħu fuq l-aħħar tarġa tat-suntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu l-xulxin. Giuseppe jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħri ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien se jsib il-qiegħ. Nirringrazzja lil-mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddejt. Karmenu jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal minn taħt id-debri. Għajtulu il-belt u fuq sidru waħnulu medalja joħroġa mill-but jurielhom ħaxxajruh giddib. Nirringrazzja lil-mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddejt. Pawlinu jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola kien intefgħa fil-forn jgħin lill-missieru qalb il-kmira u t-tqiq. U llum biex jieħu relief għax ma jafx jiffirma ikollu jmur ant il-kappellan u jħarbixlu salib. Nirringrazzja lil-mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddejt. Min ftit żmien lawn innu tajt li xjuħ m'għadhomx iżjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa tat-suntir. Fettilli nsib lill-kappellan u staqsejtu x'sar minnu. U ħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem. Giuseppe, Pawlinu, Karmenu m'għadhomx jiltaqgħu bħal dar fuq l-aħħar tarġa tat-suntir. Għaliex illum jinsabu fejn dak li ħabbaw sewwa u minn hemm fuq tisma'hom it-tlieta jgħidu l-xulxin. Nirringrazzja lil-mulej illi issa qiegħed dej qed ingawdi frottiet bagħtija li batejt. Nirringrazzja lil-mulej illi issa qiegħed dej qed ingawdi frottiet bagħtija li batejt. U bil-verżjoni ta' Drakkard ta' fil-Pjazza tar-Raħal ta' Enzo Guzman għana ġejna fit-tmiem tal-poddata tagħna llum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nirġgħu niltaqgħu darb'a oħra jiena nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Ħodu ħsieb tagħkom infuskom u sakemm nirġgħu niltaqgħu darb'a oħra ilha minn qalbi nawguralkom is-saħħa.